الحاجه بوف انا وصلت هنزل عليك في الجيت ها اوكي من الظهر جا اسمع شكون كنت فاهم الاول بطنا لك لكون واحدنا اسم الفيشن جاي هاي هسه مش واحدنا ادي ومنك ما تعرفش كيف ادينا احنا ادي هالداكو ادي هالليور اسمع شكون زيت ابطنتا بل انت عندك منا زايد لها جا اش انت ما تعطيني الابدا هي فوق شي تكسر تكلمني ها وسا صرا كون وار بريك نايت كلش شنتو مال بيت دايره ليكم ما رجع تشوي يا ترى ديها بدر بروفيسور داك ايات داك المهزين لقل لما بروفيسور كان شانتر الصدق تايتش كان مكويت قال له رشا دم ياو بدا يا كوزا لما هبا فيه ميتة امو توجبك هاي نبي ايوه ايوه ده الوقت نجي تشاو تشاو شريت هاي بنت تكلمني فوق الميتينج تاع هذا اسمح لنا هنبقى وياك فوق ام مش هيك هلا قدرت نجي معك اش قلت نكلم السوبر وكل مش لا انا لسه واحدنا ادي تستتبنا طيب انا وقت سنتيان ايه ورايت هذا الوقت عليش عندك كونتاكت لديك تلقى زوجة مش قيات مهرة وهم فين تدخلين يين وين فيش ندخل سبتنا في اللي يوهان الرجل تختي جي ماشي تستيت تفتكر لتقيت ميو ده الاسم يوهان برينكار ايفا ده سقول ايه داك الرجل تختك ايفا او كله كان مو قالوا رأيين فيش ندخل نادي يين خلفت لمبطير للداك وانت بس تستدعيني اميني ما نستاش نفهم شين تدايت تستدعي لي اساك شتريت انت كريست الريت نجنو الريت نقردو خل ما قالت للوقتي ام هل يا بزوج الاطفال لما شورت هذاك ما تليش فيش ندخل ين انا سيب الريت للريزولتات تيو يكون بيهد شوكانتي كانسر داك اللي ردك تكتب له شسرت هاي لي ايه تافش انت هاي لي كريست ناف ناف ملا ما نافش اما باك بيسنس تنسر قلبي شسرت هاي لي داك اللي قد تطلبني باش نعمل يستا يسوي لي جوب تيهي ملا نسيت لي ينوكو هولاندي مرا وزوج الاطفال لا ما نسيت خل ما نحسب لما نسيتش انت وكل اللي كنت ين اللي خلفت في الفالس نحبها فيك باش نخرجك من ديك الكوبا مقابلة اللي دخلت فيها ها نسيت كان لنا احنا فالك في الفالس ين لا لا ما نسيتش سبع خاطب ما موتو ما تعمل هذا الرزق اسا ندخل جوا ونتشك يا هو نمشي باش تبغى تعدي البريك ياك ساتق باتيو دندية فوق الاستاس حاجة انت دباتي نشتيق ننسى كيكو اما مو هيقفى دم يحسب فيق ما الافوكات كيف بايت؟ انت بوناريا ستعملاو؟ الافوكات اكتاني باري لنا ملا بوناريا اش قلن كلا تيش كم نقبوتا لنو نزلين الارتي؟ عندك راجو اختي تمت 5 سنين اتجبت الارتي الدار انت الزمو؟ وزقور لن زمايين ديك مش تنشديلو اطفال كيف خدوا؟ ماريس ماريس ما تنش هادي تطايبة تفنتي ساندر كيكو نقرهيار اشي يدي يمكنت مجبودة لي مسيرة دا سكور البنية دي صام اكتر مجبودين لي المسير ينا ساندر تينكوتاني تا ملا شنو يامي دا؟ إسا من دولا إزبتا شل سنة يحسب يستعمل لي ريت إسا استنية تا وزوملو اش فوق راسك يركب لك وزقور لنزوم ايه دينا دي جاف زايتو قتلو لو مش مبلي لقت إزبتا شل سنة إيريت يخرج يقبى برا انت تحسب لي سولي دان يعمل لك يهرج يقبى برين قتلو سهداش سبلي يك الدوم اكتر ارقض في طريق انسما انا عيلك في الهداش ونقرك ميني في الويكند ايه مش نعمل انها اللي هسا كم يريد ينا قبل ما يدخل لقصنا لقين ماين تاني قبام اي ما ساكم نرا داز جو دالين قويت ينجا ابديت منو انا اللي قدرت اللي هم نقبك هم الشهاجة صخة صخة نرا كراتا تشاو سبيها وبيرا سبيها حفنا الكمبانيا فيرو سبيها إما والبار تتنكسح ده يمر في كاروكسا ومنا مرو ومرو وحيان شتا هيد البرج دور السفر تهوب السيفر إن هوب بنايت السفر والهوبي تيعي اشتايت دا الصيف شتاقت لك يكون مور ساكابري انت قات مورت مورت شدار بتايمك مش بسكابري اما سورينتو او داك لنهاوي كلا كلا دورتهم دا في الكوستين دار باين مورت نابلي ما كنت ما جيتا اوه نابلي ميرا فيليوس
Unbaċċi tajt li għal-kanzunetti napitanu. Mawx bħalu. Et niftakar, darba għu zen ix-ripost emmek, mux gbir ħafna taċ kejken. Imma sfrattali kollox. Triċi morru nħuħdu bella kafe? Għal-kapuċċino ma najdlekx le, immorru. Pourtant, je vous ai parlé quand vous passez. C'est ça, mais là, on va distinguer comme une question d'arrivée à la carte. Il va, il m'en a fait. Possible, il m'en a fait. Il y en a Boris. Chvinne, Boris, Camille, il m'en a fait. Fais con, d'où est-ce qu'il y a là? Inti, ou a fait qu'il y a tau? Léa, andi... Aïdé, là, t'es j'y a un là. Vous asseoir à ma table, il fait si froid dehors. Ici c'est confortable, laissez-vous faire, Milor. Et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur. Et vos pieds sur une chaise, je vous connais, Milor. Vous ne m'avez jamais vu, je ne suis qu'une fille du port. Une ombre de la... Alors, je m'en ai dit, jiena għamilt għax għasin l-Ingilterra, xil li ġej. Inċalla. Għandi supermarket, issa diġaj li t-tezzin. Bixxol, kif innu? Jgħerti jizdidu kull-jum. Innu tajt il-leaders minna ħafna supermarkets, biex bħal ma għaffil ismin. U zguru għol, u għati li d-diftru. Allura, sir tafren joqot id-dedi? Naf, mela ma nafx ma jimmarx nitaqa ma dik. Imma l-ġenituri tiegħek kienu jiġu ta' spiss għajd li ħaġa. Id-dadi kien moħubis fix-xogħol. Ara l-mami minnaħa l-oħra dejjem minn għalija li kienet iżommu marbut ma' djula. Ħaddedi tiegħi mela. Dak ukoll kien iqatta ħafna sigħat il-bogħod mid-dar. Kultant bix-xogħol li jkollok ma tistax tagħmel li trid. Kien jiġi għajjim mejjet mix-xogħol, u laqas biss kien jiekol. Insomma, kulħadd bil-problemi tiegħu. Ifhem, dik vera kieku, imma meta kien jaħdem id-dokjard kien qatta ħafna ħin magħna d-dar. Għaran bat, l-inkwit bata ma ta' fettillu juhu dak il-supermarket. Kulħadd jipprova jagħmel għall-aħjar. X'għandek, Sur Brinda? Qed inħossisni u ġie hawn. Qed tħossok hekkax ma tirtilax lejn id-dar. Aw hawn min jieħu ħsieb. Għalissa ħa noqgħod naqra oħra, mbagħad naħseb li mmur. Qed inħossis u ġie hawn. Ma nafx sa' ma' nagħmel. It-tfal tal-lum bla rispett. Flok tara x'tagħmel biex tgħinni, tkompli tivvinta biex tinkwetani. Imma biex qed ninkweta. Biex qed tinkwetani, kemm seddu ngħidlek biex niġġogħol m'għandek xi trida, tkompli x'tagħmilha ma' ħadd kif tifla. Imma għandi xi seta' jgħid għaliex. U staqsin ukoll għaliex. Skont iż-żok, il-fera, u daqshekk. Inta dik sejra u ċertu affarijiet ma tifhimhomx. Taf xie jgħidu n-nisu, ma min rajtek xe b-baħtek, inti ġibli u d-jgħidu bink. U għajma, għallar sotta t-ikas xie jgħidu n-nis, mux kullħat għandu xie xomma. Insomma, jisirek li t-naxiba u xomma t-jgħi għatilek, għara bissim ma jfettillek ġibili l-għum. Ma għal-ma taċ li kelli mustenna l-kartu, bieċa mu biex ġiel, mustenni jo, il-fej sa' ġiel bil-bagagli. Ma mori d-dara, kelli mustenna l-kartu. Xande? Għandi u ġiel għonek, u l-mune s-sabortiċ.
Ara, oġieħ, ma kandek uġieħ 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 uġieħ. Le, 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 ċobbex ta' l-għu. Issa jgħaddi wahdu da, biex jibxie għamur. Issa jgħaddi wahdu. Dejjaqni, dejjaqni, morilla, morilla, ma nix narra t-għu. Ma nix narra t-għu. Sparisci, morilla, itla, ma li nikmi ta' wahdi. Għax ma nifim hitxi t-tarrile, kollo xnarra sekretami. Sander, biex għamur l-għura jgħaddar? Ġadet morint. Missiri għafżani, li għak sinu s-sillej ma nkunx id-dar, barra fuq il-bankina norqot. Sakruk barrek, ma t-mux. Mela xamil, li l-ħi jgħak kien għamillu? Mela xirin sir il-ħin da barra sektax jim mandi xa btit nitlak mieni. Missiri għak ma jidlek xej li l-għak jidli ħagġa. Missiri talaqna, mela ma smajċ. Sorry, ma konċ naf. Ma ġara xeju, għandek sigaret. Ġimma li kfej baqet, għatma namen daqsik. Skużani qed inċempel dil-ħin, imma t-tifla tiegħi ma ġietx lura d-dar. Le, ma nafx ma' min kienet. Is-soltu tkun ħabibi ta' Joanne. Iva, iva, ċempiltilha lill-ħabiba, imma qalt li ma kienx magħha. Ċempiltilha wkoll fuq il-mobile it-tifla, imma ma rrispondietniex. Sinjura, bħalissa ma jista' jsir xejn. Iva. Ejja da fil-ħodu. Ejja da fil-ħodu, importanti li ġib ir-ritratt tagħha miegħek. Iva, importanti li ġib ir-ritratt. Iva, u jekk it-tifla tirritorna lura lejn id-dar, kemm ta' bżana waħda biss. Ejja jada fil-ħodu ġib ir-ritratt miegħek. Ok? Lejla tajjeb, sinjura. Grazzi, ciao. Ma' jħobar, jomiek!
Bonġu, signorina. Inti minn hawn? Qatt ma nafri rajtek? Le, m'nix minn hawn ira. Ġej tant xi ħadd? Nista' ngħinek. Le, ma ġej tant ħadd biex ngħidlek il-verità kelli xi ngħid mommi u tlaqt mid-dar. Allora dan il-lejl fejn qatt bindi? Ġoġib, sibt waħda miftuħa u rqat fiha. Mela mulara x'inkwitanta fuqha bħalissa l-mama, eh? U dik iddejjaqni wisq għandha ħbiba u ma tidniex nagħmilha magħha. Għaliex taħseb li qiegħda tagħmel hekk? Muraj dila, dik li d-defess moħħa ma jaqlaħu laħat. Iddi xismak għallura, miss? Mariz, brinkar. Roset, miss, kem għandek ismek sabiħ. Għallan tix taħseb. Ammok tħobbok taħseb. U mela, mandiġ dubju. Allora taf li tħobbok. Ma taħsibx li dawn l-affarijiet tajdom lokal ġittijak. Inta dek zaħira, u dawn l-affarijiet ma tifimomx. Kif għatlek, inta dek zaħira, u mandekx esperienza. Isma minni, mullej dak għasserraħ l-arasan għani. Isma, fadel, il-knisiet jak fej qiegħda? Hemm qiegħda, hemm konsejjer jiena. Tix tiġi miegħi. Ara l-miret nara dal-għodu. Mela diħla mal-patrijiet. Eh, għal-soru diħla, inti minn hawn trojta, fuq il-patri. Le. Jiena saħħalikom. Tinsix jagħtlek Maris. Il-bambini berikhom. Il-bira per istinta ġen kultar, għalli biex nġib li tratta ħa. Forsi jistajin. Għalleħmi għaj, senjura. La jġi l-ispettur inkelmu, u narawx nistaw namlu. Jimħosni għan il-ġenni. Laqas nuf, laqas laqtajnaj, laqas il-qad tal-lejl. It-tfal tal-lum iġennuk. Sirna bħal barra minn Malta, ma l-ewwel argument li jkollhom, mill-ewwel jaqdu jitilqu mid-dar. Għadla ħagġa, sinjura. It-tifla għandha fejn tmu. Għaj kieku tifla għandha ħabiba jisimha Ġewen. Ma ċempiltilha tal il-ġewen jiena, għadli li laqas bisrata. Laqas naffej se naqbad nagħti rasi. Kif tfal, all right, okay? Imma x'għandek għajt dolodu għandek wiċċek isu wiċċinnew, ċiġrale? X'interali? Ma raġġiet ta' ras biss għandi, dak kollox. Uwejja, ma raġġiet ta' ras ta' għandek il-wiċċek. Tkun miġuħ, ma tkunx taf x'inti tagħmel Briġit. Daqshekk veru, daqshekk veru. Sar il-ħin naħseb aħjar twassalni d-dar ta' x'adbaq għaliex nagħmel qed irid insajjar għandek l-affarijiet. Briġit, għalija tħabbix ħase, kienu m'għandi jaqti tifol xejn. Le? Le. U fejn sejjer allura issa? Ħammu sas-supermarket. All right, okay. Ħallejta Briġit. Ara, da xkien. Everywhere I look I see her smile, her absent-minded eye. She has kept me wondering for so long, this thing could go wrong. It seems to me that we are both the same. La, Diana, culpa me. M'hemmx ħbejta maj. Tiġu roħra. U nispiċċa bid-dritt tiegħha. Sandy. Maris. Maris. Evil right. All right. Okay. Ciao, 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 ciao. Tinsix xatlek ma? Mara ja qalbi, ma jistax ikun qogħdu nixtru kull libsa li naraw, il-ġimgħa nara mhux diġà xrajtlek waħda. Ma tinsix li l-ġimgħa diħla għandi l-birthday?
Ejva bilħaq, nittama li ma jinqalax xi ħaġa oħra issa. Ma dik il-libs għandi bżonn żarbun, għax m'għandix. Mhux hekk, ħaġa taqla' l-oħra. Issa mhux aħjar tmur tagħmel dak l-assignment li għandek mbagħad naraw. Mbagħad naraw. Imma dak fejn hija biex mhux jisimgħu. Għad? Jimmin għalli għalli għiatem, ek għalli li ħajamen? La qasbjer mu għiatem? La tara ħajlu jċempilli wahda? Ma nafx mela. Għarra, jtsan ħallik, tinsiex tajt tajdu jċempilli wahda? Ciao, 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 ciao. Le, iju, għarra, jtana, għasbjer minni għasbjerna. Fit minni ħak wahdek. Tal li nistenn, all right? Ciao, ciao. Mr. Shelby. No, ma vuoi provare da distraggio da me, ragazzi? Mister! Mister! Madonna, da me! Spas, spa, manda! Ciao, Deo! La radio è meglio! Meglio, ta' sanablo! Da sempre le labbo, me lo lasciate fiorare! Hello, min inti? Il-min trid? Il-Johan, u? Int min int biex għandek il-mobile tijaw? Ismani, jemma nafx min inti. Imma xorta ħanejdlek. Kont għaddej il-busker, ma fajla tijaj. U għaw raġel, f'toju ta' bajda, ma nafx min huwa. Mejjet. Mejjet? Mejjet, xintajt, int min int? X'karozza hi, x'numru għandha dil-karozza? Hello! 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 Nispondini hello! Ġara, ma! ċempilti l-Johan! U xaħti nisponda l-telefon ta' Johan! U għalli l-Johan jinsab ġol karozza mejjet il-busket! Mejjet! Il-busket għalli ġol karozza! Mux ċiċajta u xma! Allora se ta' għamil! Ma nafx aħjar immur il-nagħmel il-rapport il-pulizija għala! Thank you.
Bil-karta konta fbija? Le, ma nafx bija, għat ma rajta. Għat ma kien jurini bxej. Mela, lek kien għet iġi fruħu għet għal aħħar. Rajtu dan l-artiklu, ta' da' t-isbara r-rasu. Kont ta' fija? Kont nafu, najt. Na' fija għor għamil istess ħagġa. Na' najt l-ekta. Kiku jen, naħseb l-istess ħagġa kon għamil. Aħna s-sennejt għadin tijer. Darba kien għandi dan il-klim. Xikluwa, kellu għabin. Li kien għamil istess testijiet bħali. Uġom l-istess rizultati u kommenta suicidju. Imma jina fejn qed tkun noqsod li semmi bħalu, fejn qed toqsod li semmi l-istess. Sint, intkont taf li ma jagħmel it-testijiet? Le, sakemm konna flimkien ninsi qatt ma għandni xejn dwar it-testijiet. Inti ma ris ġejja miegħek ċimiterju wara nofsinhar. Ija jien niġuha. Nixtieq niġija ħasra, ma vera ma nistax. Mela qis li tkun l-istess issa tgħu nofsu bil niltaqgħu. Ma Donatella del cimitero, dik taf kif tagħmel kif diha tistenna. Ħana minn dak il-proħra tiegħi l-insita. Kemm trid sokkort? Mokien hawn l-ewwel ħana. Kuntent issa Krist, ara fi ġibni lili, ma nistax noqgħod mument bi kwieti. Mela jien kont nafser jagħmel, jaqgħod ma fsar kju daqshekk ġuġ. Ġiġifieri ġuġ, min jafku wieġ kont tagħmel. Dak ħabba fija ma nantallam bidnu bieti kollox. Għajdi min se jsabbarni issa lili jien. Taka li għamil l-loqti, ħakqo għamil ek. Uċek. Għajar nejdu xaħġa maħkum fil-paroli biex sindkum, flisan tal-missir, u tal-liben, u tal-spiritu, s-santu għamil. Għati għum li għam istrik ta' dejjem. Għaw ta' dejjem id fuq. Istrik fil-paċ. Amen. Għati għum li għam istrik ta' dejjem. Għaw ta' dejjem id fuq. Għarra l-milet nara. Għallina natakax jismek. Maris, veru? Ekku, għajti ftakarni, eh? Min minnom il-mama tijak? Jiena, fader, jaqaw inti dak il-patri il-taqet miju meta raqdet fil-ġib? Jien konni kajmin, sinjura. Imma Maris miex tifla ħażina ta. Nispera issa dak l-inkwiet li kelkom maru spiċċa. Min mitilkom? Il-papa, issa ġajlu 15. Imullej farraċkom, sinjura. Kem kellu żmien? Il-wieħed u 40 sena. Għamel it-testijiet fader. U ġew ir-riżultati u qalu li għandu kanċer. U tant ħadha bi kbira li kkometta suwiċidju. Il-mulej kollu ħnina mir-ruħu. Inwiedek nitlob għalih. Fader, nitlob naqra lija wkoll għax għandi bżonn. Mela le, inwiedek li ma ninsikom qatt fit-tag tiegħi. U inti hemm bżonn li tagħmel kuraġġ u ma taqtax qalbek. Inti għandek aktar tfal barra Maris? Iva fader, għandi ġuvni, għandu 17 sena jismu Sander u bħalissa tgħid 5 tani. Illum ikollok tieħu paċenzja doppjew. L-attitudni ta' żraża inbidlet ħafna llum. U issa se jkolli nħallikom. Fader, grazzi u itlob għalina dejjem il-paċi miegħek fader. Nafx għet jġrilu ta' Silvio. Donno titlef moħħu. Mela xinu jgħamil? Tratti ta' miġnun perfett. Jiċċassa. Taqqa waħda jgħabba t-dur mar-kamra. Għajnej, għajnej ta' kil-ħini bezzawni xinu ħares leħ.
Jibda jsajmi ħafna smijiet, speċjalment Johan u Chris, Jewden, hemmin ta, ħaj nħoss u ħaj ifnini blinkwiet. Allura xiex ma tkellimlu xi psikjatra? Ngħidlek il-verità dal ħsibat dan il-moħħi. Imma kif nista' nagħmel? Inti taf xi wieħed minn dawn il-psikjatri. Personalment ma nafx, imma nista' niddubalek numru paċċent illu. Hemm minni, ma nafx kif naqbad ngħidu lil Silvio imma taw żgur ħaj irrambani kif insemmilu psikjatra. Imma xi ħaġa trid tagħmel, jekk hemm xi ħaġa li qed tiddisturbalu l-menti tiegħu, heq titilqalu mill-ewwel. Ix-xogħol qiegħed imur. Imur imur kieku, imma mhux l-ewwel darba li nċempillu u jgħiduli li ħareġ u laqqas ħadd ma jaf fejn mar. Din isbaħ issa imma ħanejlek ta' xi ħaġa trid tagħmel, ħanejlek x'nagħmlu imxi d-dar, naqbdu telefon directory forsi nsibu xi numru. Imnalla tqajt miegħek oħt, għax kont inħossni ħan iġġennen dejjem naħseb fuq l-istess ħaġa. Ġa qed tixorbu l-whisky intom, għadkom tanżar. Xridna nixorbu koka, mhux dak kien kellna dwejjaq jew. Mela mbelli għadna żar ma nixorbux whisky jew. Żadaħ bħalkom, għandu għalfejn ikolkom idwejjaq jew. Għaliex le? Mela intom biss jistgħu jkollkom idwejjaq, meta jkollok missierek fl-aqwa tiegħu imut żgħir, mhux dwejjaq tu jkollok x'affarijiet daw. Għandek raġun x'bin, għax forsi ma ddeċ minnha int. Skużani ħabib, ma rridx niftaħlek biagi. Allora biex miet, jimporta nistaqsik. Spara rasu, ċqalu li għandu kanser mill-isptar. X'kien jismu missierek? Johan kien jismu. Johan Brinkat. Johan? Johan Brinkat? Jaw, kont tafu jew. Kont tafu l-missieri, għawax donnok x'kien semmejtlek ismu. Ħawat. Kont nafu, bas kollu kont nafu l-Johan. Meta konna żgħar konna nilagħbu l-futbol kien kien. Kif jiġu l-affarijiet hu? Laqqas qas mit-sena ma kont nofsa li tafu. Ġittu għamillu l-fjuri, nsiet il-hard-time li tagħtu, u ġiet ir-ritrattu wkoll. Angela, kif int? O, kif jien ruħi? Ma nistax nieħu ruħ ħabba l-inkwiet ta' binti Karla. Mela xi ġrala? Ma kont smajt xi ġraru żewġa. Dak Toni tagħha kien waqa' minn fuq l-armar waqt ix-xogħol. Ma jistax nieħu ruħ. Iva, miskin, ejja npoġġi qabel qiegħda. Kont smajt li waqa' raġel, imma ma kontx naf il-raġel ta' Karla tiegħek. Kif inhu? Xejmu tajjeb. Ġie għar-rasu meta waqa'. Ftit hemm tama qalulna t-tobba. Karla għandha tifla hux. Mela x'inhu? U oħra ġejja inħossni mifnija. Għandek raġun. Aħna mhux ukoll għandna l-inkwiet tagħna. Minħabba Sintja hux. Dak ukoll miski. Jekk tibqa' sejrek oħti, ma ddumx ma tinqered. Tiskanta, avolja telqa' baqa' tħobbu. Isma'. Jien sewwa smajt, kienu sparawlu, jew spara r-rasu. U xi sparawlu sparawlu, dak irċiva l-aħbar li kellu kanċer, dak kollox. X'affarijiet dawn. Kulħadd mill-inkwiet tiegħu. Hello, x'ġara Sintja? Imma x'għandek? Dan hekk f'salt wieħed tak? M'hemmx tagħmelux. Inħallu għal darba oħra mela. Se ġib tabib. Tajjeb, tajjeb, mela ħallejtek għalissa. Ciao, ciao. Fili konna ħaniltaqgħu jiena waqti, fili ma tiflax. Ħaġġib it-tabib ukoll. Ċejtu waslek x'imkien inti Angela? Le, le, jiena santu minn kur tal-ħaxix sejra. Mela għalaw. Ħallejtek, ciao, ciao.
Hello, Con. Għana ġajt nistennew kaw ta' Banċer, ixju Tibżax, kif tlesti provajja malaj L-istess post fej ftirna, ta' Ciao, ciao Et kif majt mal-avukat? Kien għallek xandek tamer dwar il-testment? Kiku jina kont mort għant l-avukat Mort l-fiċi tu jumma sibtu ma l-uqom rġajċ mort Int taf, imma dil ħaġa titraskurajiex Il-birħa qabel irqaġġini dal-ħsib f-moħni U teċ kam inkwetajt un-bat Għandek telefon tijaw ċempillu għada mela għam l-appuntament miħaw Veru kja billi namin għar tini minuta ċans ħan ċempillu għax laħjar li tamilom fissaħna l-affarijiet Mux għat jirrispondini mitfida t-telefon s-soltu Għala mux jgħadin għamni Smajt dwar il-raġel ta' Doris? Doris Il-hairdresser ċċar? Il-raġel taħan qabad bil-kontrabandu Jox kontrabandu nabba? Xta sigaretti, dak Franz, minn teme ħawat nafu jien. Miskina, dik Doris iktar minn mara tajba. Allora se jiet arrestat. Mela, issa dak irti għaddi ġuri. Dik Doris mara sew miskina maħiċek. Aħjar teġa tipprova ċempelli l-avukat? Veru, għax taf kif jiġri li ninsa, joħroġ minn moħħi, maħsar, jisu zurżiqa, ħan irġan iprova. Hello? Hello? Nistan kellem l-avukat, please? Iva? Sintja Brinkat? Ok, ħalli najlu, ta? Ok, nistenna. Thank you. L-avukat? Jina Sintja Brinkat. Xtaqt inkellmek il-mara ta' Johan. Iva, xtaqt inkellmek dwar il-testament? Iva, niftakar. Il-bicċa li rrit inqabdek ma' n-notar. Ifimni, u n-notar bħalissa jinsab imsifer. Ħalalik, ntħalli fidejja. Ġif billak l-għura jien stess. Tajabek. Ok. Ok, mela nistenna minn għandek. All right. Grazie, grazie. Ciao, xej, xej, ciao, ciao. Ara, waslet koni. Ara, Silvio. Sċara, Alex, Silvio. Aspetti, xrofajt. Da, l-unika ħabib li għandi jien. Imma xi ġra għalek, mitlek xi ħadd tal-familja? Iftaħ qalbek miegħi, tħossok aħjar, Silvio. Nibs, qed nibs. Tibsa minn xiex. Aħna, suppost bib sewwa. Naf, imma. Dak li se tgħidli ħadd mhux se jkun jafu, taf inti, jiena mara ta' fommi sikek. Hemm minni, ma niflaħx aktar. Dejjem naħseb fuq l-istess ħaġa. لا قتل بالله ما تنورو يك هاتي فزوم كلوش مقفوجو قلبك خراني لك النفسك هتعمل تا والحط زيت سمايت داك اللي سبار الراس ايفا رايت فوق الجزيتا عليش داك تورتي اي ميت داك كين اللي كتبتا كلوش عملت له سيرتيفيكات فالس عملت له لك اللو كانسر ما تعملش فيها كل مين مين قتلته داك اما كنت سبار جنوين سيفي لا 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 Jien ġejt li kattat, ġejt inġiegħel. U inti taf minn dan stell, tafu. Hekk mhux ieħor, la ġejt imġiegħel, il-ħtija tiegħek se tonqos żid. Taħseb. Jiena ma stajx inniex ħadd dak li qabadni dak kant kelli dejn kbir miegħu. Meta niftakar li battu għal talla bid-dubitu b'kollox inkun sar iġġenni. Min jista' jsabbarni jien? Fini toqt tixrob, min tħassolvi l-ebda problema. L-ewwel għatli li naqbu tal-persuna. Għalli xta jkun, min kiex qed tgħid għall-Chris Favawx. Kif taf? Min għallek? Taf għal fejn ħsibt fih. X'kombinazzjoni kont qiegħda l-kantin mal-ħabiba. U kien qiegħed hemm moħħtu. U b'daqqa waħda bdew jitkellmu fuq żewġa. U mbagħad taf x'alla. Alla hi viva! Impattilu, zgur impattilu.
U kollu kemmu. U ġam jib tal-inkwit kollu. Nispera, li dak li jedna jibqa bejniet na stella. Sarja klasi, nisibdio. Sarja klasi. Għandek sun xi ħaġa? Għandi kieku għandi panċer, u rota ta' wara u ma nafx nitlu. Stanajna kien? Anzi, grazzi bil-qudiem. Ħalli fini. Bet, rieħ bħal s-samma tanċin tajba, għax edha f-nofsi tri u għaf bil-karotza għad fanċer u dal-waqt tibda t-qattar il-xitar s-sal-kol. Le, għajt maraġel, miskin u ġqet jammin il-fanċer. Mela, kiku ma konċ namlu għahdiju. Jien, jem kon sejra u ma kifet najdlek, waqaf f-nofsi tri issa u għaw bart. Jint, jint, right? Mela, mela, riqbaw kif temna. Ammur, ammur niskena ġi għaxċita. Ciao, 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 ciao. Jema konċindu l-odu ma nafx kont namel kiku għad nħares lejn ir-rota zgur. Allun, nitiex membru ma xaħ minn dawk għattu. Għattu, faċċa kemm iċċempillu ma jiġu. Iva, nafu, taf kemm li sejra biex ninkiteb u għadna għattu mort. Imma s-sammur għax jaqbilli, eh? Għazzew ġek muwa membru ma xaħat. Il-partner ti għaj madux maħla u. Xieġi fili? Miet miskin, għamil suħġiġi. Ġisobija li għagġat għatlek dawn il-tifkiriet? Ma jimportax, inti mandek xtort, Johanna xekkin jismu kien bniedem bezziħ, għax jull l-isptar għal-ullu li għandu kanser mar u spara rasu. Inti nizzewġ, Chris, jimportax kien siħalek bismek? Le, le, la, għaxxejn. Kont nizzewġ, fil-missa maddiġ, separat. Inti għandek tfal? Għandi xebba, ma dik is-sadrat tfendi għar-rasa. Is-solitudni kera wisk. Kemmilu niqes Johan, qed inħossni veru waħdi. Jien mara ninħobb il-kumpanija. Mela naqblu jiena wien. Meta nsib ruħi waħdi d-dar, jaqbdu li gwelja kbar. Jekk, jekk nitolbu biex noħorġu flimkien il-lejla. Xita jekk? Iva, għaliex le. Mela niltaqgħu għal xi tmien jam. L-istess post fejn għajna l-panċer? Ma din kemm sir tafa, Chris? Kombinazzjoni kbira. Mela kont għaddej meħdej l-ispiżerija. Rajta wieqfa ħdejn il-karozza, kellha panċer. Mela frejtela biex ngħinha. Wara morna ġobar nieħdu xi ħaġa. U taf itti l-klim bħaċċi rasa, kelma ġġib il-oħra. Ftit minuti sirt naf, kważi kollox dwar. Imma minn dawn in-naħat? Le. Naxxar li t-tor. Event li kifini, kifini mamula minn tana jew? Jor, rajt kifu, wahda minn dak li tiħu għost t-kellem maħħa. Emmej kella tkun biex firditni minn miħu, ma nafx nishtiq namel un patti jela. Dwarek t-inkwata xejn, għax dak li t-ishtiq tamel jint, s-sar namlu jint. S-sar tamel, Chris. Talli għamlet l-ek dik, t-tħallas bħajjita, u daqsek. Xej ma nejle, Chris, oqot attent. Jien il-Silvio nafu tajjeb, meta tħalt naħdem l-ewwel darba l-isptar, miegħu poġġewni. Hemm inti taraf bħali? Silvio nbidel, m'għadux li kien. Veru tam, għad kull ħaġa ta' xejn saret taqbiżlu u biex ikellmek ħażin, ma trid xejn. Jiena qatt ma kont nafu hekk lil Silvio. Forsi ġralhom xi ħaġa li aħna ma nafux biha. Dal-aħħar spiss kont qed narhom ras imbras u Chris flimkien, min jaf x'hemm bejniethom. U dak Chris ma nafx kif sar, is-soltu dejjem jitħaqu jċajta nafu jien. Sem. Il-bnieda ma tafxie kollu, min jitfaf il-borma ma kun jafx fija, ek nismaħħom jgħajdu jena. Bħalissa tafu xeħet naħseb jien, dwar iqtaq li blisi għamlu naf il-xif tendru. Ha, memx ta' għamlu, li jridu u ma jgħamlu. Ġarra s-sen jgħajtru ħekin, għallaj birek. Essa mux unu tlaqet t-baqbaq, għallajtek jena għalada. Ċaw mela. Silvio, ci vedi che fai?
tħossir. Kiku smajt minni, u ma tandek il-psikjatra, sallu ma d-dilek kollox. Jien m'għandix biex imur għandi psikjatra, all right? Imma allura, għalfejn tiġi proħed dan il-mod? Int qatt ma kont hekk? Kifek? Ħaterġa' tibda int! Sa nerġa' nibda għax qed nipprova niftaħlek għajnejk hi, jiena martek, ma nistax ma nikwataġ għalik. U di jipprova fima hi. Eh Silvio, jipprova fima. Taftajt li xħenu fade. Ġeħdaġin għazur xrin. Grazzi. Isma, inti għallistaj kun taħdem għaw? Għax il-birħu kol del il-rajtek? Iva, unaħdem. Sissa? Isma, għandek xaħġa? Etna raħk inkwetat. Għandi jenajt, ma... Iftaħ għalbek meħ, ħabib. Jien l-esnejnek. Nishtiqek jeku, ma... Isma, dak li tajt li jibqa misturaw ġew ibnita? Naf, perswas, mandiġ dubju fik. Umma xorta diffiċli biex nitkellem. Marriċ nissikka kibni. Itlob dejjem l-alla jgħidek. Meta sadaq tali xeqti, Chris? Lem waħda. U vera, għax inti twiet bista, nsejt meta wet nirżet uħodni għas-sales ta' Londra? Ejwa, għandak raġur. Il-problema, il-lif, bħalissa għadin short of staff. Dejemek nafek li l-ekin, dejem xie skuza fil-komma. Skuza xejn, dak li jettlek kollu minnu. Messa smajt li ħajam xie zamijiet biex daħlu aktar infermiera mħabba l-isptar ġdijt. Chris, smajt xie ħagġa dwar Johan? X-Johanu? Mux l-ex raġel toħtok? Għat jgħidilu mux vera spara rasu? Għat jgħidilu għatluħ? Xeddet għajt, timem neġibta. Għara li jħor mneġibta. Għat taħseb li vintajta jindin? Ma nafx jien, dimmen għandek għat nismaxħa. Taf minn għalli, int għajt ma ġojx ta' Ziju Paolo, il-supermarket. Għaj, ma jommi, dik anke fejju għat il-xita taf. Għamur naraw film il-lejla? Il-lejla xoħl, diħal overtime minn flok Filip għax Marie. Ċemplu li ftirilu. Allura ma tgħidlix, jinkom beħsib nagħmel l-imqarrun il-lejla kif tħobbu int. B'hemmx tagħmel, issa għamlu darb'oħra. Dik it-tifla tinkwetan iżef. Il-professor x'għallem? Il-parir tiegħu l-insifera qed qallewx. Il-problema hija waħda sif. Il-flus kieku nsib min isellifni, insifera. Jien kieku nafu wieħed li jsellef jgħidu. Tit tara kemm iżhom li maxxi ma lewwelux. Inti ħalli f'idejja sa nkellmu jien. Mela ara sif, u kif ikollok risposta, kellimni. Ħalli nkellem il-professur tat-tifla. Ħalli f'idejja. Isma, dak it-tul kont sewwejtu. Ejja ħanu rewlek. Mhux aħna ra mara. Jien nixtieq imur kieku, imma min ma tħallinix. Ma nagħtix dor tifhem, inti għadek taħt l-età. Suppost laqsa ħallok titħallilek. U għajma, jien naf ħafna minn sħabi li jmorru, ħadd qatt ma kettxihom. Veru ma xew kollox jgħaddi. Kieku tkun barra minn Malta, ma ħallux titħol minn bibil ġewwa. M'hemmx ninħalaq 18. Ommi tismani ta' tifla żgħira. Tibżax qed talqom, hekk kont ngħid jien ukoll. Illum il-ġurnata jiddispjaċini ta'. Aħjar ma tkun għadek żgħira. Ġewwa n intkun weekend mill-Paċevil. Le jien naħdem bix-xift u hemmhekk ma mhux waħdi. Saħallik taħmur naqbad tal-linja xi rdieħla sal-belt. Nejħad ilkek ġo. Mhux minn hemm ara. Ħallejkek, ciao. Għajdli, għajdli sirf. Għandi bżonni kelmek u ċimbuċ Krist. Inti darijat? Le, bħalissa jgħat din il-ground ta' Buġibba, ġejt inkellem il-coach. Bċin għala? Tajja porrajt mela. Ħani ġenu ta' għammija kemmek jena. Sarof si uħra jemmek jeku. Ok, ok. Ma tistax ta' tini ħiel ta' xittit tajdli. Hello, hello. Għara, għata. Xiex jgħat il-reġeta. Bonġu, Bridget. Kif inda l-ħodu? Fej edha? Bonġu. Iva, jina rajt, kiko, nta rajt.
ħanaj lek ta' qed inċempel minn ħanut toħti. Għax oħti għandha bżonn xi pinnoli. U ma sabiex tixtrihom minn barra, tforsi għandkom l-isptar. Għajdli xi żimhom. Ejriba, nafa li met tgħidli. Ħalli f'idejja, issa illum għandi nidħol ix-xogħol, niċċekkjalek. U neġa' nċempillek lura jiena. M'għandek bżonn xi ħaġa oħru. Kollha sew mela. Ciao. Ciao, Bridi, ciao. Iva, nele ma Chris palissa mux għawijat, għadde kem kellimtu bil-mobilu, kem, 10 minuti ilu. Le, għadde ma rikellim il-coach, issu l-briffa jafu. Għana għadde kif namlu għara. Issa nħalli ftitiħu, l-nerġan ċempillu, għuna għadu jikun tat-jaku, tajepek? Għabil ma naqtax ġoġbu, għadda xej il-doktor Gawċi. Ċempillew ħda jew jiġi saw sar uffiċċju għax għandi bżonn nkellmu fuq dak il-kod batax ma nistax naqblu bl-ebda mod. Ok hi. Ok. Ciao u thank you, eh? Ciao, ciao, ciao. ħanej le Krist, hija edi għandu tifla ta' 10 snin u tinsab marida. Il-professur ta' parir li jsifira jekk jixtieq gawdija. Għandu bżonn 2000 lira, flus m'għandux. Jiena semmejtlu lilek hux, qed ma tistifhomlux. Ara ieħor, bħalissa sibni ta' xejn xogħol sirf ta'. Ewejja Krist, ġejb xogħol laqqas li ma nafihx lilek. Tiġix tgħidli li għandek il-kuraġġ tara tmut inti ta'. Jiena mhux għax marriġ, nislifomlu, imma. Tinsix x'għamilt għalik jien. Ħabba fik tlift il-paċi ta' qalbi u ta' moħħi. Isma' wara kollox, daħad jomlok ftit ftit ta'. X'se tagħmel għajdi? U meta jridhom dawn il-flus? Mill-aktar fis possibbli. Kif ikollu l-flus fidu jmur ikellem il-professur mal-ewwel. Ħalli f'idejja, issa nara x'a sta nagħmel jiena. Firkax inċempillek. Ħajkollha ħalik għax qed tistgħin il-coach. Mur, issa nagħmel għandek. F'idejja. Dak li jkun ma jkunx jaf se jiġri minnu, imma naħseb li stajt insistejt ftit dwar il-proprjetà li kellu jewħal. Veru, ma jiena fejqat b'sart li l-istorja tagħna se tispiċċa hekk traġikament. Imma veru jew le? Verismu, imma l-biċċa li s-sinta ma tista' tagħmel xejn. Allura qatt ma kellimtu dwar dawn l-affarijiet. Le qatt ma ġibna diskors fuq hekk. Ngħidlek il-verità jiena kelli ċerta seduzzjoni minnu għax qatt ma ridtu jaħseb li jiena forsi jien naf rridu ħabba flusu jew hekk. Fil-fatt, anke ħabiba tiegħi kont qed nitkellem magħha hekk saqsitni wkoll. Nussali hemm hemmu. Lorna, issa laqgħda waqba' kull magħna ta' għandi naqra ġin bit-salza kif tħobbin. Għandek tiftakarux kif inħobbu jiena. Tieni minuta ta'. Hello. Min? Iva hija wieda, ta' ħanajtilha. Maraja! Mar! Ma. Għandek telefon hija. Ġejja. Hello. Għajdli Mojra. Ejwa, inti Roberta t-tila? All right. Nara kellejla mela. Ciao, ciao. Fej sejri t-tillejla? Għazim. Fej sejra? Hirġa ma' l-bib. Ejja. Roberta? Ejja. Jow Robert. Le, Roberta. Jekk jisimgħu minni, jien nafri għandna mmorru. Fejn, inti ara għalu xi titkellem mhux. Mela, is-sena l-oħra mort ma kemm inix l-endi. U tgħix kemm ħadna gost. U ma żamminix bloli. Jaqgħu ċandru. Mela tafu x'ħandru. U żgur li nafu. Dak mur qed tedda l-bitan, sena wara l-oħra.
għamurru nejdunom. Smawni, konna t-nazgur biex forsi namlu għawkin, konna t-lukinu nitilaw sawdex. ċitajdu? Per jessad nizgida, nibun nis-nġumakom u koll? Għalix li? Intajtu għot, Marja? Berkil kara, għalix? Bata kon zaħira, kalli ħabiba, u taħix kam kienet t-ixħed. Veru? ċkien jisema? Davinja, imma veru kienet t-ixħed. Għat ma rajt iktar, għajdlek s-sew, s-sebta għajni t-ifin bidu, inti għilek t-ġijaw? Le, dal-axħar kena l-bistu fil-familja, u l-mami ma kienx tal-linna l-ohroċ. Għant kam għandek fu? Mistaħ, jista. Ma la sen eżar minni? Isma, minni kien? Il-ħabib tal-mami, kien jiex maħna. Kellu mewta traġika, barra r-rasu. Meta niftakar fija dil-ħagġi għabdu nidwe għagbar. X'kien jismu? Johan. Johan? Tgħid inna dwar għawdex trojk? Jien naf li jgħidx l-endi. X'għandru jismu? Vera Bulli. Ma jżomx bloli. Jekk tgħiduli, kien iċ-ċempillu. Ma l-ċempillu taw il-bukja. Għal tminja x'hom l-oħrajn iridu jiġu wkoll. Ma nista' ċempillu. Sedi fuq ġoven. Ġib il-palem. Għumaris bil-ħab, l-għumiex kont setir li kordik li l-għajt maħħa ħagġibi. Għumaj, kont t-najdlek. Bħna t-għajfu li nitfajla, ġitellom għal-darba maħna. U bdejna nitkellmu għal li kellom xivistu fil-familja u jinsaqsejta minn mitila. U għal li mitila ħabib tomma. Għax sabu li kanċer u għamma xie suċidju spara r-rasu. U jina t-la maħna xismu. U għal li Johan, malla għal li jek. Għajt iċċassata, ġifri dina d-dati għaj bittajt. Jien l-om ma nixtieq inkellem, għax jibdi għata kollox. Awe, ġeġ edher boħra ma konċa u xbi. Essanni kif wasal silf, xiet? Ġejt najdlek li ma Kristi rranġajt lek. Ħajt jomlok il-ġumma diħla dak li 2000 lira. Proset, ma nissa nkellmu l-professur. Bis għalli, illi qabel irrid jiltaqa' miegħek ta'? Meta jrid jista' jiġi, jien għawenku. Allora, il-propjament, ċitri, Krist? Għadek bittali Petris, għakkalu li jisema? Bħalissa għat mandiġ, pero ma jdumx ma jkolli taf. U najt jen dawn ċitri domen. Dan il-propjament mux għalija. Tala bom li għed ħabib tijaj, li għandi obbligazzjoni kbira li, nishtiq nadija. Dawn bittno li perikoluża ħafna, u ġibni fl-inkwiet jak jismi jisema. Fimni, Krist? Ma konċina għadin il-ħagġa jen, missa la jattajt li najtlu biex jizom fomu malu. Matriza, il-professur, x'għalek sew? Issa ħajżhom u ħnaqra l-osservazzjoni. Mbagħad jaraw minn hemm mhux. Li hemm tajjeb u llum ix-xjenza għamlet avanzi kbar. Mort araħ. Mort? Ta' żgur li mort, kull flaxija mhu naraħ kieku. Hemm minni jibeżżani x'kif daqqa waħda jaqbad. Jiċċassa, jibda jipponta subar, law l'hemm. Ma nafx, jien ma nafx inhu jiġrilu. Jiet jippanikjanina ħafna. Imma dam misteru. Silvio qatt ma bagħatha minn affarijiet bħal dawn. Aqta li kurzita, tafx fil-familja tijaw jekk hemm xi ħadd li kien jibgħati b'dil-kundizzjoni. Sa fejna fjien le, dejjem saħħtu kien, Silvio qatt ma kellu problemi. Jien naħseb li fin-nofs hemm xi misteru u li jien ma nafx bih. Qatt ma pruvajt toħodu minn moħħu biex tara x'inhu jinkwetaħ. U mela ma pruvajt xoħt, imma dak qatt tista' tkellmu għax ifur għalik, jibda jgħajjet u jsabbat u jkisser kull ma jkun hemm quddiemu. U hemm minni, ma nafx ħalaqbad nagħmel, għara jaħli nsewwa ftit, ejja ħu bilha kafè. Kemm xabija meta smajt dwaru? Jien ftit li xejn naf, għax kont imsifra. Xi ġralu Silvio? Marek moħħu, tellgħu hemm fuq. Issa diġajlu ħmistax nieqes mix-xogħol, imma dan kif? Iffissa fuq xi ħaġa jew. Ma nafx jien, xi ħaġa serja. Inti lil-martu tafa? Le,
Imma forsi kellu xinkut maħħa? Ma laf xux, jien ma nkunx maħħa, qed jiddispjaċini għalih. Silvio raġel mill-aħjar. Allur issa se jiġri. Dak jagħti l-mawt Carmen għall-osservazzjoni. X'dinja ta' dwejja din. Tneħħi l-ingwiet ma jibqa' xejn dak li nafi ngħid jien. Sewa t-tajr tibżax. Jien konsiera sal-kantin still. Il-kantin magħluq, mela ma smajtx. X'rid nilisma'. Mela x'raġa ġara. Meta il-mara ta' Manuel għadha tanżajra. Biex mietet? Ħadet ċok tal-elettriku. Poveri dawk it-tfal ja ħasra. Dawk dek joqogħdu mhux. Żewġ bibien il-fuq minni. Sewajtlek jien dinja tankwit. Meta nisma' f'dawn affarijiet, jaqbduni dwejja kbar. Mhux waħdek tibżax. Ara ħallejtek għax qed tistennewli. Ġew stenna rak. Il-bira ċempiltlek, imma m'kontx hemm. X'ħin kien? Da żgur! Dak il-ħin kont l-isptar! Għax ċempilt il-professur, għax li tikellimni. U jien naf, iżu magħmulux hemm magħmul. Dan inkwiet inħossu f'nieni. Iva sieħi. Ħanara nħallix mela. Mbagħad ninfurmak jiena taħi. Ciao, ciao zi, salli li għazziju ta'. Inservik. Ciao. Hello, Mina. Inti Cynthia? Iva. It means. Jina Ugo, it's you ta' Johan. Kif intom? Sorpresa di tal-lum, zi. Da meta wasalt? Ma kif metli, kon diġeli l-airport. Tant xandi affarijiet biex ngħidlek si. Mela x'ġara? Għaliex ma tix tkellimni fuq it-telefon? Isma qed ħawwadni Cynthia ta' issa. Mela trid nintaqgħu għadha? Mela għadha fl-10 ta' filgħodu nkun qed nistennikom quddiem il-lukanda. Ftehna? Jien inkun hemm fl-10. Sowa. Saħħa. Issa jilu xarejt si li jo ħammit, imena xorta duġu qalbi. Ma, Cynthia, intom sibtu il-raġuni li għamil dak li għamil. Da skur li nafu, dak il-mar jagħmel it-testijiet l-isptar. U rizultati għallulu li għandu kanser. Kanser? Ara, mela, offillum, Karolin. Għandi jumejn, għandi tistal familja, b'dolodu sejra t-il-petition. Tajjeb, għittom il-nisa ma lajt t-sbiħu, għara ħna, namlu x-namlu, tifmi kunu ħanifqom. Smajt ċaħġa dwar Silvio. Xenġ di, skont ma għalu għagu Monte Carmeli. Misteru, don tijaw. Il-żmieta ma kruħkar fi kollu. Allora, mi ħaj z-żewġ minn tagħhom? Hija l-kbir, Aldo. Iva? Jiena nafu l-ħu, konna mmur l-iskola tal-arti fl-kien. Allora, għadu jibittel. Ta' żgur, dal-aħħar għamel studio, tgħidx kemm hu sabiħ. Għandu dik it-tieqa kbira bħalma ġieli naraw f'xi film. Għadhom minn dejjem tajjeb jien. Foksib selli li għalih, he? Għajdu Chris Papa, sella li. Inservi, ċaw Chris. Grazzi, ċaw. Taftaj li fejn il-departiment tal-X-Trace? Emmara, dak il-bib il-kbir. Qed fittex il-xaħat, sinjura? Li ċertu Mr. Chris Fava? Li Chris insert tajt nafu, dak mhux f'dak il-departiment sa jaħdem. Mela fejn? Tan Chris kien jaħdem ma' żewġi. Ir-raġel tiegħek minnu? Silvio, inti Silvio ta' fuq ukoll? U ngħid li nafu, kif inhu ngħid? Xejn mhu tajjeb ta? Inħossni ħan iġġennem l-inkwiet tiegħu, għadu ma tisommuh għall-osservazzjoni. Għandek raġun. Inti taħdem miegħu? Le, imma nafu tajjeb. Donna mamlu lu xie mamul, seħtu uli. Għandkom tfal? Wieħed, dak ukoll ħassa tefa ta' missieru. Laqas fi studio ma jista' jikkonċentra. Nista' nifhmek, inħossni nkwitata dwaru. Silvio raġel mill-aħjar. Jekk twedni li ma tikxifnix, lesta li ngħidlek sigriet. Sigriet? Ta' sigritu? Dan li ħanajlek huwa dwar żewġek. Huwa stess qaluli. Twedni li ma tikxifnix? Inti x'ismek? Jiena Triża. Għajdli, għajdli, jiena mara ta' fommi sikek. Żgur li minix ħanikxfek?
Ej, għan nitkellmu ġewwa, għaxara, ix-xita. Ej, għandi umbrella. Kontentik bifu telefon. Sirtna f'kollox. Fissir li sew trit, imma kalma ftit, ta? Mxeltu fil-ċin, u fem f'kollox. Ma għalix inti kbir. Inti għadek zaħir, ibni biex tifem. Mur-kompja, Allura, ejli sir taf, Triza? Għana jida koħt. U Silvio, Edin. Issa level fejnira minn ċertu Chris Fava. U għedi, għet iħalsu bil-nifs. Ta' finti, għet iħxa ħaġa fi xar. Billi l-flus, kintom l-Silvio tijaj. Aħna għedin il-murru nħalsuħ. Mela dal-ħodu, mort l-isptar. Biex nħallas il-pagament. Unt għajt ma' ċertu mara, jisima Stella jidin, jifa Stella. U din din Silvio tant ħasritu. U tant faħritu. Mux tillu bizna, anka lili. Li għalti, li jek ma nikxifiex, kien ħadajdi xieġi sigrit. U jek għamlet uħt, għalti b'kollux. Għalti li kriskin li ġieri Silvio biex jemi dak il-rizultat fart fej għallu li għandu kanser? Silvio, meta sari għaf li għuħan kien sparar rasu, meta sejjel l-ura. Il-kuxjenza bdiet tant nigżu li ma seta jisipaġi mkien. X'misteru dan? Allura inti ltqajt miegħu xi darba lil ta' Chris? Le, u alla ħares intqajt miegħu għax ma nafx kont x'nagħmel? Mel inti dal-għodu mort Triża. Iva, mela dal-għodu u l-bambin ħabni tali ma sibtux. Min dak il-ħin isirt naf x'ġara mi beda kbira għandi għalih dal-bniedem. M'għandikx tort taf li kieku kont flokok bħalek kont nagħmel, meta tiftakar li dak li ġara kien kollu t-tort tiegħu, ma tistax ma tobodux. Tafxet naħsebux, għalix ma tmux tirrapportaħ l-pulizija. Le, ma naqbilx ta, le għalli t-tħol l-pulizija. Għaxu ma t-tħagġa t-tħol, u jafridi ma jemnunix u kollu. Li kiku mandiċ il-ġeremi, nisparalu, u nieħu vendetta, minnu bidejja stess. Allura s-sader ġaj sejra l-isptar? Le, dik il-mara kella tajdlu biex iċempilli. Minħabba li ma kienx taf dawn huwa xogħol. Jiena Chris Fava. Allura li ġejt fittixni. Li kieku stennejt ftit ieħor kont isibni sinjura. Mort sal-ispiżerija ta' għedin. Jien ma kontx naf, allura li inti bil-lif. Kombinazzjoni minn għandha ħanibda ġimalif. Jekk trid, nistan niltaqgħu x'imkien. Tajjeb, mela fiex nintaqgħu fil-ġlim taħdejja. Romeo Romano. Fil-11 tajjeb? Alright, mela. Saħħa. Sewa smajt jien, intera tiltaqa' miegħu? Iva, mela, m'għandix mod ieħor. Naf kif għandi nitħallas minnu jien. Iva, naf x'għandi naf. Kif? Nitfallu laħtu fwiċċu u nirrovinaħ mid-dinja kif għamel lili u l-żewġi. Għaddi, fadi. Nihu kafe eswa, da. Wejte, ne kafe t-joġbo. Allu, drajt maħna, fada, jem. Drajt, Dr. Borġ. Issa drajt naħdem l-istaru. Nisbissa mil-ċi s-snin naħdem il-blues, jena. Veru? Għala, da. Tafli għankina mil-ċi s-snin naħdem il-mek. U għamil 3 snin
l-India ma ta' Mader Teresa u. Imma u bat imbrattu u batun l-ura lej Malta u. Naqbes ħagħara ta'. Naħseb li jinti kont smajtu bil-kas ta' kellissu. Iva smajt, xi moment trid imur naraħ. Issa qed idaħlu l-isfliħ għax kien hemm żmien Maltu biss kienet tidħol ta'. Taka proprju meċ jiġralu. Xi ħadd jafallu laqsu fuġġu toġba. Jafu min. Possibbli li għadhom isiru affarijiet bħal dawn illum. Il-Malti jgħid li tiżra taħsar bil-fos li fin-nofsal xi misteru. U aktar jikber il-misteru meta tiftaħħa li anke sieħbu spiċċa ħażin. U dan sieħbu min? Ċertu Silvio kien jaħdem hemm magħha l-istaru. Da Silvio u Chris kienu qishom il-ħabel u s-satar dejjem flimkien tiskanta. Naħseb nafal min qed tgħid. Darba kont titqajd miegħu kont qed nibda naħdem hawn l-isptar. U niftakar kien qalli. X'kien qalli Paskiewicz? Kien qalli xi darba ngħidlek x'inhu jinkwetani. Għax jien donni kont indunajt li dak ir-raġel għandu xi ħaġa tinkwitaħ. Imma spiċċa qatt ma qalli xejn. Allora ġarru proprjament għad Silvio. Naqjad Monte Carmeli, miskin. Mela. Povru familja għandek tajt. Ekku, iċċa. Is-sebħin rridu mun naraw kollu. Ewa. Kifin, kamilu ma nara, fejk man das min kollu? Jena u kont Malta ma sifirġ, id kifin tkuġin u rajt. Ma ngorx, mux ħazin, ta' dar kull ħad tajjeb. Mux ħazin sissa, jen ċet ta' mela dak id-dokjart. Le, jen sajn t-loks naħdem illum. Feru, jen minna li jadek taħdem emm. Aja neħtlu jahdu xaġa minn emm mara. Jafu. Ura, u kif tiġa jgħet lek, il-kelma tiġribni. Aj maħej, l-aktar fuq xi ħaġa bħal din. Allura x'intamel sabiħ Saint Chris? Fid-Dipartiment tal-X-ray. Semmejt l-X-ray u hemmhekk ma tantx għandi esperjenza sabiħa ta' dak id-dipartiment jiena. Mela xi ġra għalhekk kuġinu? Mhux jien, dan l-aħħar kont qed ngħix ma' ċertu Johan. U dan ħassu ġieħ f'sidru mar jagħmel xi testijiet. U r-riżulta li kellu kanser. Johan tant ħada bi kbira li mar u għamel suċidju, mar il-busket u spara r-rasu ħin. Tal-kas ma jtbih ta' jew xi ma jtix bku. Eħe? Isma, x'kien kuljomu dan Johan? Johan brinkat kien kuljomu. Brinkat? Brinkat? Mellu allura? Kont tafu l-Johan? Le, lilu ma kontx nafu ta'. Imma. Għax waqaf tkuġi? Ara naqta kif jiġu l-affarijiet, ara sewwa jgħidu ta' lidluf ma jarwaġġ. Iva x'taf Andrew x'kurzi ta' qabbatni ta'. Kif għatlet Bridget, jiena naħdem l-isptar. Kont naf li ċertu Silvio jaħdem magħna ta'. Kien raġel mill-aħjar, jgħin il-brox mu u hekk kien mill-aħjar. Imma f'daq waħda middel da' Silvio. Tifhimni? U sar qisu jiċċassa, jitkellem waħdu. Jitlaq mill-uffiċċju jikbi u ma tkunx taf iktar sar minnu. Aħna ma nistax nifhem xi tittajt dak li aħna mhux fuq Joha konna qed nitkellmu biex għandu x'jaqsam miegħu. Istenna naqal, ħanajdlek kif għandu x'jaqsam miegħu. Mela kont qed inqelleb xi karti għax għadhom kemm ta' uffiċċju ġdid. U fi diġi r-riżultat ta' City Scan ta' Johan Brinkat. Isma x'kull waħda. Jien ma nafx għalxiex. Imma jien idejhom okritni minn dak Silvio. Inbidel mill-lejl għan-nar. Issa l-affarijiet qed jidru ktar ċali quddiem għajnejja. Imma skużi ta', x'taħwi da' jidi? Inti bil-ħaq iċ-ċertifikat ta' Johan rajtu sew. Iva,
Għaliex? Il-kelma kanser kienet emma. Kanser? La. Allura ċertifikat ta' Johan kien falso. Jien naħseb hawn fejn kellu x'jaqsam Dan Chris. Dan Chris jiġi ħul mara ta' Johan. Dan Chris bidem tantern ħażin. Jien smajt li Johan qatt ma kien iġibu. Dan Chris li qed issemmi x'kull jomu? Fava. Fava? Dan mill-ħamrun għandu d-daqnan? Ekku, tafu? Nafu, nafu tajjeb anzi. Qed niftakar darba kien semmih lir-raġel toħtu, imma jien ma kontx naf għal min qed jgħid, jien il-familtu mhu nafixu. Dak Chris, qatt ma ġobni ngħid għalija jien. Saħta, saħta fuq Chris. Mela Johan miskin biħtija tiegħu mit. Konna qegħdin ngħixu tant ħejjin flimkien. Mhux tab xejn telqitu martu. Telqitu? Dan minn meta? Għax jum ilu ġiet tara l-isptar. Imin tiskur minn dan, illi qal li huwa separat. Lil Valentina jien nafa tajjeb. Għax familta ħdejna joqogħdu. Isma xatt l-ewwel, weġġa'. Mela x'inhu? Kont se ninsa ngħidlek, dan l-aħħar xi ħadd tefalu laxtu fuċċu. Eħe, ħanajlek ta' jien qatt ma ħadd pjaċir bid-din ta' ħadd ieħor imma b'din iva min jaf x'ħawwar biex għamlu lu hekk. Għarra fader, xa tinkelmek ftitek li joġbu? Mela, le binti, xandek zon? Xa tinkelmek ftit dwar zewġi? Għalli li jinti tafu? X'ismu zewġek? Silvio, darba kontu tqajtu ħdej l-isptar. Silvio? Kombinazzjoni ftit tal-Emilio kelli taħdida dwaru, ma doktor Borġ. Faħru ħafna. Kulħadd l-istess klim, fader. Jina meza nista' mmur narah. Meta trid, fader, hu, jina kuljum immur narah. Però l-aħjar tmur fil-ħodu, għax hekk jixtiequ. Jiena lija xorta waħda hu. Mela għajdi meta tista' tmur ħalli nkun nista' nafżah. Imma biex immur jkolli bżonn iħu xi permess. Ma nafsew, però għadha x'un immur narah insaqsi u ngħidlek. Tista' nċempillek x'imkien? Di mela le, għandek għandek in-numru tiegħek. Tista' ċempilli hawnhekk. Ok. Nirringrazzjak fadi. Kif qed tħossok? Għadek tħossu dak il-ħruq? Għadni, għadni. U għandi bħal tingisir iħu għalek. Il-professur xqallek? Dal-ħodu ġi għarak? Le, le, maġiġ. Għallu li kellu jisifer malaj għallu xaġi urġenti. Għallu ranejt jien, jek jibqam sifer ġimma ma jiġi għarak ħat? Ussa, sa jiena naf. Jien, li għadni ma nistax nifem, kif kellu jiġri li lek dan l-inċident? Intet li ġi raġel fuqek u kisa hu biret, beda jargumenta mija, u xek? U fuqiex beda jargumenta? Għat rajtu lil dan raġel, kellimni naqra għajli. Le, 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 ma nafux. Ħasadni, għasmet sena ma kont nofsu laħem li xaħġa bħal din. Imma l-ura, bil-forsi kien xaħat maħniex biex għamil lek hekk? Jena ngħid li ħasib biex ħadd ieħor bil-fors. Xaħat li jixbaħni. Waħed bil-lot kollu jien diki. Dalodu, dalodu ċispettu l sorġent u għamlu li xebba mistoqsijiet. Inħossi nejra liko kamma tkun sabi hawnhekk, hej. Jien ma naħsibix hekk fader, jien noħroġ minn hawn u mmur lejn dar irrid. U tmur jekk alla jrid tibżax, kemm martek kif ukoll ibnek qed jistennewk it-tnejn b'idejhom miftuħin. Nirringrazzjak talli ġejt. Tiftakar meta tqajna fejn l-isptar? Żgull li bqajt niftakar. Imbiss inti kif tħossok? Mhux dejjem l-istess, kultant jaqbduni dwejja kbar hawn ġew. Kultant itini li naħra. Le, le. Hawnhekk ma laqbix miegħek ta'. Għax imbagħad jaħbad l-ekar. Wissa taf se nagħmel kif qiegħed hawn. Samunni provansi fil-professur tijak, ħanara daqxa jinti kif inti. Nirringrazzjak, fader, għax insaraħ li rasi u koll. Ħanajlek, fader, illum xtaqt niftaħ qalbi miegħek u nixtieq inqerr ukoll. Mela, le, ibni, ftit nitlu ġewwa? Le, le, nippreferi hawnhekk għax ikun hemm ħafna nies u jqogħdu jħarsu hemm ġew. Rod tissali. Sanut li toqgħod tirrabja, qabel ma jgħaddu daw il-15 ma tistgħu nagħmlu xejn. Mela jien ħanqod b'sabri hawnhekk. Oh, mistax mhux mala jgħaddu, Chris, u daqsxejn paċenzja.
jien, Bridget. Bridget, kif kont taf li qiegħed hawnhekk? Min qalli mhux fl-interess tiegħek li tkun taf, javi li. Għaliex qed tgħidli hekk? Jiena lilek dejjem irrispettajtek. Iva veru, int raġel tassew ipokrita, int bniedem villi u ma jisħoqlokx aħjar milli jagħmlulek. Fl-aħħar sib kappell jiġiku, int bil-qed tiegħek fritni minn dak li konti nħobbu. Giddib li ma kontx giddib tiġi tgħidli li inseparat minn mamartek, mela min idik jeda kif ħarġet minn hawn, eh? Xtaqt inkellmek, Fader. Għajdli, għajdli, sinjura. Il-bir għajtek iżżur il-morda, Fader. Għamilli pjeċir, għanas mux iżżur daqxejn il-żewġi. Qiegħed f'kamra 103, jismu Chris Fava. Il-bira kont ħdeh. Fader, itlob għalih, għax ma jrid jaf b'xejn. Ħalli f'idejja, issa mmur inkarmu ftit. Madonna, dammi jett! Meitri!